Wayne Degwara ta' 29 sena ntbagħat 15-il xahar ħabs u ġie ordnat iħallas multa ta' 4,000 euro wara li nstab ħati li ħebba l-uffiċjali tal-Pulizija ġewwa Lassa. Wara mumenti ta' deliberazzjoni mal-avukata tiegħu flimkien mal-familjari tiegħu barra mill-awla, l-akkużat wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. L-avukata Dr. Ellul talbet lill-qorti biex tieħu konsiderazzjoni l-fatt li l-akkużat ħallas is-somma ta' madwar 87 euro għad-danni li kkawża. L-ispettur Charlotte Curmi qalet li s-sentenza kellha twassal messaġġ li aġir bħal dan mhux aċċettabbli. L-akkużat dera ġitat fl-awla filwaqt li spikka l-biki tal-familjari li kienu preżenti. Min-naħa tiegħu il-Maġistrat Dr. Neville Camilleri wissel lill-akkużat li seta' jingħata sentenza ta' sentejn priġunerija, iżda wara li l-qorti rad bosta fatturi tat sentenza ta' 15-il xahar priġunerija filwaqt li suġġeriet li l-akkużat jiskonta s-sentenza fit-taqsima forensika tal-Isptar Monte Carmeli. Dan filwaqt li ġie ordnat iħallas multa ta' 4,000 euro. F'każ separat quddiem il-qorti tressaq ukoll raġel barrani ta' 36 sena akkużat b'serq. Filwaqt li huwa ma weġibx ħati għall-akkużi miġjuba kontrih, id-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest.